Il-Kummissjoni Ġustizzja u Paċi fih dan l-Arċidjoċesi ta' Malta faħret bosta miżuri li semmew fil-budget, iżda l-mentati li ħafna minnhom setgħu kienu aktar b'saħħithom u konkreti. Dan intqal permezz ta' stqarrija b'reazzjoni għal budget li jippreżenta il-Ministru tal-Finanzi. Il-Kummissjoni laqat il-miżuri soċjali li tħabbru nhar it-tnejn li għadda iżda rrimarkat li xtaqet tara aktar miżuri intiżi għad sħiħ tal-kwalità tal-ħajja ta' min qed jaffaċċja problemi ekonomiċi. Din il-Kummissjoni fih dan il-Kurja appella tal-aktar miżuri favur il-persuni vulnerabbli f'pajjiżna, speċjalment l-anzjani, il-persuni bla saqa fuq rashom u l-ħaddiema migranti. Il-Knisja qalet ukoll li biex il-Gvern jiżgura l-kwalità fil-ħajja tan-nies għandu jħares lil hinn mill-għajnuna finanzjarja fi kliem sempliċi mhux flus biss. Il-Kummissjoni Ġustizzja u Paċi insistiet li hemm bżonn ta' policies li jixprunaw l-iżvilupp integrali ta' kulħadd u li jaħdmu għal komunità inklusiva u reżiljenti, kif ukoll ekonomija ġusta għal kulħadd. L-istess qarrija sostniet illi l-eruq tal-problemi ma ġewx indirizzati u semmiet in-nuqqas ta' pagi għoljin għal ċerti ħaddiema u l-miżuri mhux b'saħħithom għax-xibka soċjali. Filwaqt li rikonoxxiet it-tneħħija tal-VAT mill-prodotti tan-nisa, il-Kummissjoni appella tal-aktar ħidma biex li kellu l-proprjetà ikunu aktar affordabbli. Hija qalet ukoll li l-pensjonanti għadhom mhux qed ilaħqu mal-għoli tal-ħajja.